Riċerka li l-Valletta Cruisport għamlet turi li r-riġenerazzjoni li għaddit minna l-kapitali tagħna fl-aħħar snin qed twassal biex ħafna mill-passiġġiera tal-cruise liners li għamlu waqfa qasira f'Malta qed jiġu lura għal żjara etwal biex igawdu aktar il-ġmiel li joffru l-Gżejjer Maltin. Dan qalu l-kap eżekuttiv tal-Valletta Cruisport Stephen Xwiereb f'kummenti li tal il-One News fejn matula tkellem dwar l-importanza li nimbuttaw l-qoddim il-prodott turistiku Malti. Tinsiex il-turist tal-cruise liner huwa turist tal-ġurnata ngħidlu day tripper. Fil-fatt laqas biss jingħad ma' numru ta' turisti li jiġu fil-pajjiż. Ir-realtà hija u aħna minn riċerka li nagħmlu aħna stess, il-probabilità hija li jerġgħu jiġu Malta għal btala etwal. Is-Sur Xwiereb faħħar ix-xogħol ta' restawr li sar dan l-aħħar fuq iswar fit-tela tal-Kurċifis fil-Furjana, hekk kif fi kliemu din hija l-ewwel attrazzjoni li jsibu ma' wiċċhom it-turisti tal-cruise liners. L-esperjenza tat-turist tibda mill-entratura tal-belt. Aħna minn feedback li konna stess, il-kaptani stess jgħidu l-passiġġieri tagħhom biex delgħu fuq il-vapur biex jammiraw is-buħija tal-belt. U r-restawr kompla biex sebbaħu ġab l-attrazzjoni tal-belt innifisha ħafna sbaħ milli kienet. Ix-xogħol li sar b'investiment ta' 600,000 euro kien mifrux fuq medda ta' 4,500 metru kwadru u mistenni jservi biex ikompli jsaħħar lil dawk kollha li jitlu fil-port il-kbir permezz tal-baħar. B'reazzjoni għall-aħħar ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, il-kap eżekuttiv qal li dan ir-rekord inkiseb bix-xogħol konġunt li jsir bejn att ta' entitajiet li l-kol jaħdmu bla waqfien favur pajjiżna. Huwa qal li dawn iċ-ċifri ma kinux ta' sorpriża li jieħu t-tim tiegħu hekk kif waslu wara snin twal ta' ħidma. Sena rekord għalina kif konna ħabbarna fil-bidu tal-istaġun, konna għedin anticipawa. Il-numru tal-istatistika li ġi mħabbar jieħu konsiderazzjoni l-passiġġieri li huma in transitu dawk li niżlu minn fuq il-vapur, 670,000, però aħna bħala statistika internazzjonali aħna noddu magħhom ukoll dawk 100,000 passiġġieri ieħor li jkunu qabdu cruise u telqu minn Malta. Dwar il-previżjoni għal din is-sena, is-Sur Xwiereb qal li s-sena 2018 mistennija tkun kbira daqs dik ta' qabilha. Spjega li waqt li l-fattur tat-temp dejjem jilgħab xi ftit minħabba li affettwa jekk dan jidħolx fil-port jew le, xorta waħda mistennija li eluf kbar ta' turisti jitlu f'pajjiżna u jammiraw il-kapitali.